Mr. Vincent Tart, Dr. Paul Patch, Dr. Fabri, uffiċjali oħra ta' dipartimenti tal-ambjent, ġveru, Dipartiment tal-Edukazzjoni, uffiċjali oħra fil-servizz pubbliku, lilkom għallima u LSAs u lilkom eżiż-żgħażagħ. Din hija avveniment annwali għalija li nkun qed nistenna b'ħafna ħerqa. Għaliex minn sena l-oħra naraw kambjamenti u tibdil mill-aqwa u imma mhumiex kambjamenti sempliċiment għaliex xi ħadd ikun ħarraba flag jew inkella xi ħadd ikun ħajħu l-ewwel flag. Irridu nħarsu ħafna iktar il-bot għal dal-kambjamenti mill-aqwa li qed isaħħu bis-saħħa ta' Ekoskola u Nature Trust Malta. Intkom eżiż-żgħażagħ qed tkunu attivisti biex tibdlu kultura, biex tibnu kultura ta' paċi pożittiva fostna, marbuta ma' ġustizzja ambjentali li hija part intrinsika minn dik li hija ġustizzja soċjali. U biex tibnu kultura favur drittijiet ambjentali li huma part intrinsiċi mill-drittijiet umani. U allura jiena nħares lejkom bħala attivisti. Attivisti ta' paċi pożittiva bid-diversità sħiħa tagħha biex pajjiżna ikollu komunitajiet iktar reżiljenti għax ikollu iktar attivisti b'saħħithom, attivisti ta' valur, kollaboraturi fix-xogħol kbir li pajjiżna ikun qed jagħmel biex għadek Alla jrid ikollna pajjiż li jkollu mexxejja għaliex għada se tkunu l-mexxejja ta' pajjiżna li tkunu tafu f'liema direzzjoni tridu teħduna. Qed ngħid tridu teħduna għax aħna nkunu anzjani, imma mbagħad iridu nħallu f'idejkom biex tmexxu. Mr. Attar smajna jgħid li Ekoskola llum hija parti minn netwerk internazzjonali li huwa rikonoxxut sansitra mill-UNESCO, mill-Ġnus Magħquda, imma rrid ngħidilkom ukoll li bix-xogħol li qegħdin tagħmlu qed tindirizzaw flimkien oħrajn inferxin fid-dinja dak li l-mexxejja tad-dinja fl-2015 iddeċidew li jiftehmu dwaru. Jiġifieri l-Aġenda 2030 fejn intrabtu l-mexxejja tad-dinja din l-Aġenda 2030 bi 17 il-mira l-iżvilupp sostenibbli b'169 target li nagħmlu dinja aħjar. U minn dak li smajt illum prattikament qed tmissu għad sostanzjali minn dawn il-miri. U fil-fatt ġibna magħna ftit bookmarks li issa inqasmulkom qabel tmorru fejn provajna naqilbu t-terminoloġija tal-Sustainable Development Goals bil-Malti biex nidraw ukoll ngħidu dawn l-affarijiet bil-Malti. U meta nħares hekk ma ddaqqatajn nara qisu 6 miri hekk li qegħdin tolqtu minn 17. Jiġifieri qed tingħaqdu mal-kumplament tad-dinja u qed taħdmu favur din l-aġenda għall-iżvilupp sostenibbli għall-2030. U allura qed ngħidulkom dan għax iridkom tħossukom kburin. Aħna kburin ħafna bikom, kburin għax qed inħarsu lejkom u naraw attivisti ta' valur, attivisti biex tibnu din kultura ta' paċi pożittiva li tħadmu fiha din il-ġustizzja ambjentali, li tħadmu fiha dawn id-drittijiet ambjentali. Ħalli tassew nkunu qegħdin b'ħidmietna inwettqu l-ġustizzja soċjali imma wkoll nkunu qed inkomplu nippromovu u nsaħħu id-drittijiet umani. U allura ħansemmihom hekk malajr. Pereżempju, mira numru 6 li titkellem dwar ilma nadif. Il-mira numru 7 li titkellem dwar l-enerġija. Il-mira numru 11 li titkellem dwar bliet aktar inklusivi. Il-mira 13 li titkellem imbagħad fuq it-tibdil tal-klima. Il-mira 14 li qed titkellem fuq l-ibħra u l-preservazzjoni tal-ibħra tagħna. U l-mira 15 il-preservazzjoni tal-ħajja fuq l-art. U allura jiena tassew meta nkun qiegħda nqassam il-flags li jnewluli u ċ-ċertifikati nibda nħoss il-vibe ta' enerġija fiż-żagħżagħ tagħna, imma mhux binqas. Naħseb kemm Vinsu kemm Paul jaqblu miegħi dil-vibe ta' enerġija qawwija pożittiva tal-għalliema u tal-LSAs fl-iskejjel.
U allura lilkom eżis għalliema u l-essays, nirrid ngħidilkom u naturalment il-kapit tal-iskejjel u daw kollha li jagħmlu l-iskola. Rrid nagħtikom ħajr minn qalbi li qed tkunu gwida mill-aqwa għal dawn l-attivisti tagħna llum, imma biex ikunu l-mexxejja tas-sew validi ta' għada f'pajjiżna. Il-ġid billi qegħdin tagħmlu b'ħidmietkom. U rrid nagħtikom ħajr minn qalbi f'isem il-Maltin u l-Awċin kollha. U lilkom eżiż żgħażagħ, komplu kunu ta' eżempju, komplu mexxu l-kelma. Waħda miż-żgħażagħ li kellna hawnhekk waqt li kienu qed janimaw l-avveniment tagħna llum qalet li mexxejna l-kelma kemm stajna mal-familji tagħna. Nixtieq inħeġġiġkom biex mhux biss mal-familji tmexxu l-kelma li rridu naħdmu għal żvilupp li jkun sostenibbli tas-sew, li rridu naħdmu biex inħarsu l-ambjent tagħna, li rridu naħdmu biex ikollna tas-sew ġustizzja soċjali, li rridu ikollna tas-sew imħabba lejn drittijiet universali umani. Nixtieqkom mexxu l-kelma ma' sħabkom mhux biss ġewwa l-iskola imma wkoll barra l-iskola fil-komunitajiet tagħkom. Ħalli Malta tagħna tkun dik Malta li tassew tagħtikom futura, li lilna tagħtina sens ta' gburija li naraw li da pajjiżna li tant inħobbu miexi tassew l quddiem biex jagħtikom futur mill-aqwa. Ħalli Malta tagħna tibqa' dak il-mudell li tant nixtiequ li jkun mudell f'nofs il-Mediterran, mhux għar-reġjun tagħna biss u mhux għall-Ewropa biss, imma rridu li nkunu mudell għad-dinja kollha. U jiena nħares lejkom u għandi din it-tama u dan il-ferħ f'qalbi li tassew din Malta tagħna ħadd tkun dan il-mudell li fuqu jimxi ħadd ieħor. Nirringrazzjakom u nawguralkom.